Ftit kienu jafuha barra l-Ġermanja li sem tagħha ġie bħala sorpriża mara sinonima għal ħiliet tagħha fejn tidħol id-diplomazija u eżempju klassiku ta' politiku li jemmen bisħieħ fl-Unjoni Ewropea. Dini Ursula von der Leyen li fl-età ta' 60 sena mistennija tkun is-suċċessur ta' Jean-Claude Juncker fil-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea. Jekk tiġi approvata mill-Parlament Ewropew, l-om ta' 7 tfal issir l-ewwel mara li qatt mexxiet il-Kummissjoni. Von der Leyen iffukat l-istudji tagħha fuq l-ekonomija u l-mediċina. U kif jgħidu il-ġurnata minn filgħodu turik, Von der Leyen għattet l-ewwel 12 sena ta' ħajjitha ġewwa Brussell, propju ftit pass il bogħod mill-Parlament Ewropew. Daħlet fil-politika meta kellha 42 sena u hi membru tal-Partit ta' Merkel, is-CDU, parti mill-familja tal-Partit Popolari Ewropew. Von der Leyen mhux biss hija apertament kontra Brexit imma temmen li l-Unjoni Ewropea għandha ssaħħaħ ir-relazzjonijiet interni u ma' pajjiżi oħra, fosthom l-Istati Uniti. Intant barra l-President tal-Kummissjoni Ewropea, it-tlieta ġiet nominata Christine Lagarde bħala kandidat għal Presidenza tal-Bank Ċentrali Ewropew, mar oħra li se tingħata waħda mill-aktar karigi importanti fl-Unjoni Ewropea. Charles Michel ġie nominata l-Presidenza tal-Kunsill Ewropew, filwaqt li Josep Borrell mistenni jieħu l-kariga ta' rappreżentanza għoli għall-affarijiet barranin.